Il-kriżi fit-tmexxija ta' Lawrence Gonzi sajla aktar minn xahar. Fl-aħħar ġimgħat diversi unions u assoċjazzjonijiet esprimaw ix-xewqa li tinstab soluzzjoni għall kriżi tal-gvern minħabba l-inċertezza li toħloq f'setturi varji. 5 tim ilu l-General Workers Union kitbet lill chairman tal-MCSD Sonny Portelli biex dan il-kunsill jiddiskuti s-sitwazzjoni politika li żviluppat f'dawn l-aħħar ġimgħat. Fuq talba tal-General Workers Union l-erba' l-MCSD se jkun qiegħed jiddiskuti il-kriżi tal-gvern. Soluzzjoni irrid isibha l-gvern, il-problema hija tal-gvern, mhux tal-sħab soċjali. Però naħseb ikun tajjeb sħab soċjali jiddiskutu s-sitwazzjoni u forsi jibgħatu messaġġ ukoll biex mara kemm issa jkun il-gvern jara kif ħajsolvu din il-problema. Il-General Workers Union għamlet din it-talba lill-MCSD minħabba l-preokkupazzjoni li hemm fost il-korpi kostitwiti li s-sitwazzjoni politika qed taffettwa l-ekonomija u l-investiment. Jassuna rapporti minn diversi employers illi qed jieħdu l-affarijiet iktar bil-mod u l-affarijiet mhux qed imexxew il-qudiem. Pereżempju, ftehim kollettivi qed jimxu iktar bil-mod. U għalhekk ħassejna illi għandna mmorru fl-MCSD